Jott Lussużi li kien instaraq minn Malta fil-21 ta' Marzu 2009 allegatament intuża brabta ma' traffikar ta' persuni. Il-Kiki 2 kien instab fil-Greċja fl-2010 u dwar dan il-każ ġew arrestati żewġ Ukreni fil-Greċja. Is-serqa ta' dan il-jott 3 snin ilu mingħajr ħadd manduna kien ingħata prominenza fil-midja. Ħadd ma seta' jifhem kif opra tal-baħar twila 15 metru u wiesa' 5 metri instaraq minn post suppost sigur. Is-sejba tal-Kiki 2 u l-arrest ta' żewġ persuni fil-Greċja kienu konfermati ma' One News mill-Pulizija Maltija. Kelliema l-Pulizija Maltija qal li waqt li ma sarux arresti jew Malta brabta ma' dan il-każ, il-Pulizija Maltija talbet l-assistenza tal-awtoritajiet Griegi. Ħafna jistaqsu kif jott Lussużi instaraq mingħajr ħadd manduna, kif il-ħallelin poġġew dajsa oħra minflok il-jott u ħadd manduna. Is-serqa tal-jott Kiki 2 huwa każ uniku għal Malta. Twil 50 pied proprjetà ta' raġel ta' 66 sena minn Ħattart, il-Kiki 2 ġie irrapportat misruq minn wieħed mid-diretturi ta' Manuel Island Marina. Il-Kiki 2 kien sorġut f'Punto Neffe. Jidher li minflok il-Kiki 2 kien hemm dajsa oħra ferm iżgħar. Dajsa fi stat ħażin biż-żewġ kabini fejn hemm is-sodu timqalbin bħalli kieku illi xi ħadd daħal jisraq. Waqt li l-Kiki 2 huwa tal-għamla Beneteau Oceanis 50 u mibni fl-2008, dak li nstab minn floku hija tal-marka Janu Voyager mibni fl-1989 u bla isem. Sorsi qrib is-settur marittimu jgħidu illi dajsa simili li nstabet u f'kundizzjoni tajjeb jiswa ftit aktar minn 80,000 euro. Mill-istħarriġ li sar jirriżulta li 4 tiem qabel li nstara il-Kiki 2 ftit wara il-11 ta' bil-lejl 4 persuni lebsin life jackets sofor sorġew id-dajsa li tpoġġiet minflok il-Kiki 2.